L-Orkestra The Big Jam, kunċert organizzat mill-Malta Community Chess Fund taħt id-direzzjoni artistika ta' Paul Borg Bonaci u direzzjoni mużikali ta' Maestro Aurelio Belli. Ġabbar flimkien l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali u l-aqwa talent lokali ppreżentaw kanzunetti klassiċi u moderni. Preżenti għal dan il-kunċert kien President Miriam Spiteri de Bono flimkien ma' raġel tagħha Anthony Spiteri de Bono li kif intemm il-kunċert ingħaqdu mal-kantanti, artisti u mużiċisti tal-orkestra fejn irringrazzjawhom tal-impenn tagħhom b'riżden il-kawża ġusta. Filwaqt li President esprimiet is-sodisfazzjon tagħha li spettaklu offrut matul din l-ewwel edizzjoni taħt il-Presidenza tagħha. Il-President irringrazzjat l-eluf ta' persuni li attendew l-orkestra li bid-donazzjoni tagħhom se jagħtu daqqatit il-Fondazzjoni Malta Community Chess Fund biex kompli tgħin lil dawk li jiġu bżonna.